Numru ta' sajjieda Awċin jinsabu urtati wara deċiżjoni li permezz tagħha se jkunu mġiegħla jneħħu d-dgħajjes tagħhom mill-Menqa ta' Marsalforn. Dan l-istazzjon ħal kummenti ta' wieħed mis-sajjieda li ntlaqat minn din id-deċiżjoni li se tkun qed taffettwa madwar 30 sajjied li għandhom dgħajsa tas-sajd irreġistrata taħt kategorija partikolari magħrufa bħala MFC li tiġbor fiha bastimenti mhux kummerċjali, jiġifieri għar-rikreazzjoni. U spjegalna li se jkollu jneħħi d-dgħajsa tiegħu wara li kien ilu fil-Menqa għal aktar minn 50 sena. Jien inni hemmhekk fuq xi 50 sena ġoddi il-Menqa Marsalforn u issa m'għandix fejn immur bid-dgħajsa. Madankollu din id-deċiżjoni kienet mibdula biex fi kliem dan is-sajjied ikunu akkomodati persuni tal-qalba. U mbagħad wara xi jumejn għax kien hemm xi tnejn tal-qalba reġgħu bidlu it-tabella. U għamluha għal dawn in-nies tal-qalba għax għandhom dgħajjes ikbar. U aħna li jenna hemmhekk 50 sena keċċewna l-barra. U issa ma nafux ħammurru f'peħ naqbdu u mmorru wara daqshekk żmien li jenna ġol-Menqa u trabbejn hemm. Is-sajjied ispjegalna li din id-deċiżjoni mhux se tolqod biss lis-sajjieda li għandhom id-dgħajjes tagħhom f'Marsalforn, iżda wkoll lil dawk li għandhom id-dgħajjes fil-bajjiet ta' Xlendi u l-Imġar. Din id-deċiżjoni ser tfisser ukoll spiża żejda s-sajjieda li għandhom id-dgħajjes f'Marsalforn minħabba li dawn issa jridu japplikaw u jħallsu għal permett ġdid. Biex toqgħod hemm iridu napplikaw għal permess, jiġifieri dik taxxa ġdida. Imma xorta ma nistgħux noqogħdu għax id-dgħajjes tagħna żgħar. Is-sajjied spjegalna wkoll għaliex din id-deċiżjoni se tkun qed ittellef il-karattru pittoresk ta' din il-bajja li kienet tattira ħafna turisti. Għammek post ta' turisti fejn jinżlu turisti u da d-dgħajjes tiegħi u ta' xi boħra veru d-dgħajjes tagħna l-Maltin dak il-kulur żbeħ li jkollhom u dejjem joħdulhom li tratti t-turisti jiġu hemm. Il-mistoqsija ewlenija tibqa' min ħa din id-deċiżjoni. Fi kliem is-sajjied li tkellem magħna kollox jindika li din hija deċiżjoni tal-Ministeru għal-Għawdex. U jinstaqsejt l-awtoritajiet tal-fisheries u l-Pulizija u f'dawn ma jafu xejn li kollox ġej mill-Ministeru. Pom ħabta u sabta.